Nilqakom eżis ħbib tagħna la oħra ta' dialogu. Illum it-tlieta ftit differenti mis-soltu għax is-soltu niltaqgħu l-erba'. Din xandiera diretta mill-istudios tal-PM News. Public Media News u qegħdin fuq il-Facebook. Ovvjament nirringrazzjakom tal-li qegħdin magħna u jiena qed nvassallu f'isem il-Moviment Solidarjetà Ħajja, Familja, Libertà, flimkien mal-ħabib tiegħi Karmen u Borġ sa nitkellmu. U sa nitkellmu fuq suġġett interessanti. 4 tiem ilu, jew kif jingħidu l-Malti ftit ta' ġranet ilu, Malta ċċelebrajna jum il-ħelsien. Però wieħed irid jaħseb illum x'ħelsien neħtieġu. Illum għadna postu li nitkellmu fuq il-kelma ħelsien, għandna minn xiex ninħelsu bħala pajjiż u jiena kont ktibt fuq il-Facebook tiegħi artiklu li fih numru ta' ispirazzjonijiet ta' fatti minn xiex iridu neħelsu dan il-poplu. U jiena u Karmenu ddeċidejna li nitkellmu fuq dawn. Ħanaqralkom dak li ktibt jien. Neħtieġu l-ħelsien mill-indifferenza, mill-qtuħ il-qalb, mid-diżonestà, mill-loġika ta' xejn mhu xejn, mill-politika ta' the end justifies the means, mir-reba għal poter akkosta kollox, mill-ħakma fuqna ta' alla tal-flus, mill-attakk sfrenat kontra l-ħajja, il-familja, il-libertà, mill-inġustizzja u l-kriminalità f'pajjiżna, minn dawk li għamlu minn kollox biex jiżvalutaw il-valuri umani u soċjali fil-ħajja. Mill-establishment politiku li qiegħed jaħkem inġustament fuqna bħala n-nies, bħala l-poplu, bl-ideoloġija tal-ġeneru. Mill-politika tal-loġika li bil-korruzzjoni jaqbillek. Mill-isfruttament taż-żgħażagħ tagħna bil-loġika li tista' tagħmel li trid b'ġismek. Mill-ħakma ta' totalitarizmu f'isem lekk imsejħa ugwaljanza. Mill-politika tal-mibeda u tal-arroganza. Mill-aglification of Malta fl-aspett ambjentali, soċjali u morali. Mill-loġika politika li ġabet lil politika reliġjon u reliġjon ġabita kultura. Mill-politika li qatlet lill-Alla biex il-politiku jkun jista' jagħmel li jrid bil-bniedem. Mir-rebus fis-servizz tas-saħħa. Biex niġġieldu għal dan il-ħelsien irridu naħdmu favur it-tisħiħ tal-valuri umani u soċjali fostna bħala poplu. Nerġgħu nibdew nemmnu fil-valur tad-dinjità umana, tal-familja, tal-libertà. Nerġgħu naħdmu favur it-tama fis-sewwa, fil-ġustizzja, fis-sabiħ tal-ħajja. U għalhekk naħdmu biex il-valur tas-solidarjetà nerġgħu nagħtuh il-ħajja valur u tifsira. Dana biex ngħidu hekk kienet viżjoni. Viżjoni li għandha tqanqal fina interess għall-ħidma. Viżjoni li tqanqlek taħseb li dan il-poplu kapaċi ntoħlura futur. Ma ħanibda bl-ewwel ftit ħsibijiet. Għax ħanieħdu dawn il-ħsibijiet ftit u nitkellmu fuqhom it-tnejn li aħna jiena u Karmenu. Neħtieġu il-ħelsien. Il-ħelsien minn xiex? Mill-ħakma. Ħakma politika indifferenti għal ħtiġijiet tan-nies. Mill-ħakma politika tal-establishment politiku kollu, il-parlament kollu, mal-medja liberali, li bil-loġika liberali tagħhom jaqblu fuq ħafna affarijiet meta niġu ħanajdu hekk bħalmija l-ideoloġija tal-ġeneru, il-liberalizmu, neoliberalizmu, li saret ħakma totalitarja fejn min jaqbel jitkellem min ma jaqbelx jiġi msikket. ħakma, din hija ħakma. U jekk veru dan il-poplu rridu nerfawh mill-immoralità, mill-ħmieġ, minn dan il-kjos soċjali, diżumanizzazzjoni li qegħdin fija, biex nagħmlu hekk irridu nirrikorru
lejn il-valuri. Għaliex meta neħħejna l-valuri u x'ifissru l-valuri anke mill-ideoloġiji tal-partiti politiċi tagħna, il-poplu tagħna beda jsir indifferenti. U allura neħtieġu il-ħelsien anke mill-indifferenza. Mill-indifferenza tagħna ta' jien x'importani. Ta' jien ħallihom jagħmlu li jridu qtajt qalbi. U allura neħtieġu l-ħelsien mill-qtuħ il-qalb. Mill-indifferenza rridu mmorru għall-impenn ta' ħidma. Mill-qtuħ il-qalb rridu mmorru għall-kuraġġ. Ħelsien mid-diżonestà li qed taħkimna għax il-ħuta minn rasa tinten. U d-diżonestà li qegħdin naraw fix-xandir. Konna qegħdin nitkellmu jiena u Karmena. Nies anke li jippreżentaw programmi fuq radio jew inkella fuq stazzjonijiet tal-Facebook. Imma jiddeċidu li jitkellmu baxx, jitkellmu ħażin. Qisu l-ħażin sar sabiħ, qisu l-ħażin sar spettaklu. Qisu jekk ma tkunx baxx m'intix raġel, jekk ma tidejx m'intix mara. Id-diżonestà fil-mod ta' kif nirrelataw ma' xulxin. Uqtajna qalbna li din id-diżonestà ma nistgħu nirbħula qatt. Qisu t-tajjeb qata' qalbu u spiċċa differenti. U mill-loġika tax-xejn mhu xejn. Irridu l-ħelsien mill-loġika tax-xejn mhu xejn. Ma nistgħux nibqgħu poplu maħkuma allura mill-indifferenza, maħkuma mill-qtuħ il-qalb, maħkuma mid-diżonestà u da kollu il-għaliex il-politiku tagħna x'nifhmu li bix-xejn mhu xejn naslu. Li bix-xejn mhu xejn ħanibnu pajjiż u bnejnieh il-pajjiż. Ara fiex wasalna. Bix-xejn mhu xejn. Raġel anzjan meta jkellemni nieħu pjaċir ġeli għattu kemm il-darba. Jgħidli llum il-gideb m'għadux ġnub hekk jgħidli, ġifieri il-gideb m'għadux ħażin. Is-serq m'għadux ħażin. Jiena nkomplija u f'dis soċjetà fejn is-serq m'għadux ħażin, m'għadux ħażin. Imma huwa ħażin għax ħadd ma jieħu pjaċir jiġi misruq. Fejn il-gideb m'għadux ħażin, imma ħadd ma jiġi jieħu pjaċir ikun vittma ta' gidba. Allura, ħmar tkun, fidil tkun jekk ma tisraqx. Allura u d-diżonestà. Għax l-kbir jisraq, l-ministru jisraq, l-politiku jisraq, jien għaliex ma nisraqx. Anzi kważi jippermettulek tisraq biex wieħed jagħti xturu. Ma le, ma nistgħux naqtaw qalbna qudiem din il-loġika tax-xejn mhu xejn. Ma nistgħux naqtaw qalbna qudiem id-diżonestà, ma nistgħux naqtaw qalbna qudiem qtuħ il-qalb, ma nistgħux nibqgħu indifferenti. Minn da kollu rridu il-ħelsien. Karmel. Tajjeb, l-ewwel ħaġa biex meta nitkellmu fuq il-ħelsien, irridu nidentifikaw il-jasar, fis-sens li għax il-ħelsien tiġi mill-jasar, bniedem ħieles m'għandu bżonn il-ħelsien, għax huwa ħieles, imma bniedem li huwa l-sib għandu bżonn il-jasar. U bħala poplu aħna għandna x-xkiel tagħna x'inhu xekkilna ħanajdu hekk, il-ktajjen tagħna bħal ta' żmien ta' Randan, u jkun hemm l-eżerċizzji ta' Randan u ħafna predikaturi jagħmlu l-eżerċizzji jibdew isemmu dwar l-jasar ta' dnub u jridu neħilsu l-jasar ta' dnub. Ma pajjiżna bħala pajjiż għandu l-jasar tiegħu għandu dnubiet soċjali tiegħu. Ġifieri fis-sens dnubiet li sarfu f'inġustizzji, fi ħsarat, f'affarijiet li l-poplu Malti qegħdin jagħmluh il-sir tagħhom. U hemm ħafna. U x'inhu l-ikbar jasar? Jiena naħseb kieku tgħidli x'inhu l-ikbar jasar ngħidlek hija kelma l-edoniżmu, ġifieri l-edoniżmu ġifieri din ix-xewqa li bniedem ikollu mhux il-kumdità, għax il-kumdità fiha nifisha mhix ħażina li nkun komdu fis-sens li ħadd ma għandu jkun skomdu, imma li l-kumdità tiġi skop fiha nifisha u jekk taraw l-ikbar ħsar li qed issir Malta bħalissa hija f'isem il-kumdità, fis-sens li f'isem biex naf ikollna pensjonijiet li ħaġa tajba. Importajna ħafna nies
paga baxxa, naqasna l-paga, mlejna kull ma bini, bidna l-ambjent u bidu xejna kwalità tal-ħajja tal-poplu, sew tal-poplu lokali u kif ukoll ta' dawk li ġibna minn barra. Ġifieri kwalità ta' ħajja tagħhom mhixi eċċellenti laqqas. Ġifieri da kollu biex indaħlu iktar flus. Ixxew il-reba l-flus, rajna politikanti għaw Malta li fil-politiku hemm kelma bil-Latin, ġej mill-Latin gravitas, ngħidu l-serjetà tal-affarijiet tiegħu jew tal-affarijiet tagħha. Illum il-ġurnata, jekk tara anke ċertu fatti li ġew riċentement, nistgħu nitkellmu fuq politiċi tal-affarijiet tagħhom qed nagħtu eżempju ħażin. U eżempju ħażin li mbagħad jinżel fil-kumplament tal-poplu. Fuq kollox għandek ukoll serviliżmu għal istituzzjonijiet li suppost qed jagħmlu ħajja ħjar, istituzzjonijiet anki barranin kif ukoll Maltin, u istituzzjonijiet Maltin li jallaċċaw ruħhom ma' istituzzjoni barranin. Jista' jkunu NGOs, lobby groups barranin, ma jista' jkunu organizzazzjoni kbar bħall-Unjoni Ewropea li tibda titlob ċertu affarijiet minna li minna ħsara bħala poplu. Imma aħna minna lina li jekk ma nifqulhomx, il-kwalità tal-ħajja tagħna ħad tkun tajba. Allura dan huwa kollu jasar. Mela l-ewwel ma jdu nagħmlu jridu nidentifikaw il-ktajjen tagħna. Jien naħseb li kbar katina hija l-edoniżmu. Hija x-xewqa li biex inkunu komdi nagħmlu kollox. U biżmien saret ħanetek katina pis fuqna u qed imbagħtu li qed taffettwa l-kwalità ta' ħajja, ambjent imniġġes. Influss ta' popolazzjoni barranija kbira ħafna illi qiegħda toħnoq anki tagħmel ħsar fuq l-infrastruttura, ma fuqx fuq il-kwalità ta' ħajja tan-nies. Anke l-attitudni tan-nies inbidlet, għandu ħabib tiegħi mhux Malti u għandu kulur tal-ġilda tiegħu mhux bajda biex niftehmu hekk. Hekk jgħidli jien 10 snin ilu kont niġi Malta kont inħossni komdu. Jgħidli llum żdiedet dan is-sens ta' rabja. Imma hu għax da minnu bniedem għaref ħafna. Għatma jwaħħal fil-poplu Malti, jgħidli t-tort huwa ta' min ġib di situazzjoni. Ġifieri il-fatt li l-poplu Malti ġibni f'sitwazzjoni fejn qed iħossu barrani fartu u mingħajr spjegazzjoni ta' xejn, mingħajr preparazzjoni ta' xejn u mingħajr rispett lejn natura u l-pajjiż u l-kwalità tas-soċjetà Maltija qiegħda taffettwa ħażin il kulħadd. Ġifieri nista' ngħidilkom illi anke ħaddiema barranin, speċjalment ġej minn pajjiżi tat-teledinja, spiċċaw vittmi ta' dan l-edoniżmu, ġifieri tara weġġa' waqa' jibni waqa' jisu ma ġara xejn. Ġifieri huwa pajjiż li spiċċa tant il-kumdità nessietu l-oħrajn. Jiena niftakar meta kont tifel u minn ċert li mhix l-unika esperjenza ta' kulħadd jiena, il-ġirien kien ikun ħadd ishom familja, ħadd inti tafilta kien għalalu xi ħaġa ssibhom flaxija tara nies jitkellmu barra, n-nisa ħdej il-bib tad-dar fis-sajf, l-irġiel kienu jmorru għand tat-te. Waħed kien jaf il-gwad, illum il-ġurnata sirna tant inħobbu l-xedul u l-kumdità li spena qasna fuq xejn l-kulħadd. U sirna ngħixu fuq dal-imbirek apparat, seħin kollu sejrin tik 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 tik. U kultant tibda tajtija ma jetaħnina, dan naħseb anki l-mara u r-raġel jibdaw fil-istess kamra u koll jibdaw jaħseb jiena jiċċettjaw ma' xulxin. Għaliex dik hija realtà illi tmur din huma ktajjen, issa kif ħanaslu għal-ħelsien. U dik naħseb il-diskursata li bidu niftħu, kif ħanaslu għal-ħelsien, ġifieri forsi iktar tard anki nitkellmu aktar fuq għadina. Prosit. Neħtieġu l-ħelsien. Ħelsien mill-politika ta' the end justifies the means. L-importanti li tasal u l-kif ma jimpurtax. U nispiċċaw nafġu l-xurxin. Tajjeb għal min ikun qed minn fuq, imma miskin huma dawk li jispiċċaw il-vittma ta' min qed jaffiċ fuq huma mafġin isfel. Jien l-importanti li nasal. Li żgħażagħ tagħna tajnihom din x'jifhmu. L-importanti li tasal il-kif ma jimpurtax. U llum għandna żgħażagħ li f'daw l-aħħar ftit ta' snin ġew kważi mrobbija bil-loġika fil-kultura tal-individwaliżmu u tal-egoiżmu. Il-jien. Karmenu semma il-problema li għandna f'dan il-pajjiż tal-kumdità. Kelm-oħra tista' tkun the pursuit of happiness. Kulħadd qed jipprova jfittex l-illużjoni tal-lussu li jixtieq jgħix fija. Tal-kumdità li jixtieq jgħix fija. Però ftit ilu fl-istatistika waqajna 3 postijiet fil-pursuit of happiness
bħala poplu. Jiġifieri minn flok fil-waqt li l-politiku tagħna x'nifhmu li minn għalih ħajoħloq kultura fejn Malta the end justifies the means sa twassalna, imma wara 10 snin illum kważi qegħdin nindunaw li din il-kultura għandna keos soċjali f'dal pajjiż. U rridu il-ħelsien mir-reba għal-poter akkosta kollox. Għax il-kultura dejjem justifies the means. U dik il-kultura ta' xejn mhu xejn fiex waslitna? U l-kultura ta' diżonestà fiex waslitna? Waslitna biex kulħadd jiġġieled għal-poter akkosta kollox. Għal-poter akkosta u l-poter xi fisser? Aħilbu għax hemm minn fejn. Il-poter xi fisser? Twettaq viżjoni politika li għandha l-valuri, illum ħadd ma jsemmi valuri. Illum iż-żewġ partiti politiċi insew il-valuri. Ftit ilu ktibt artiklu fuq il-blog ta' Simon Merċieqa wara li persuna għamlet video għax qalet jiena nħoss nimdardar illa li illum isemmu l-Mintof. Imma spiċċat kriżi tal-partiti politiċi tagħna. Il-Partit Laburista biex juri minnu jiftakar meta jkun qed jereq u jibda jsemmi l-Mintof. L-adorazzjoni tal-ikoni politiċi tagħna, il-Partit Nazzjonalista meta jkun qed jereq jiftakar Fedifen Akadami. Żewġ ikoni. Meta tasal il-ġimgħa kbira, noħorġu l-vari tal-ġimgħa kbira, l-partiti politiċi jagħmlu l-istess. Meta jerqu l-Partit Laburista jfakkar il-Mintof. Meta jkun ħajjar il-Partit Nazzjonalista jfakkar il-edi, u jfakruhom biex jgħidu wara aħna ftit differenti minn xulxin. Illa li imbagħad fil-ħajja normali tagħhom, fil-ġirja l-poter akkosta kollox, jaqblu fuq l-ideoloġija liberali taħalli l-kumdita. Kienet qed kellemni teacher ftit tal-ġranet ilu, kważi l-istruzzjonijiet li għandhom ħalluhom it-tfal. Ħalluhom it-tfal lill-istudenti. Toqdux tikkorreġuhom ħafna. Arki irriduna nħallu l-kulħadd jagħmel li jrid. Issa fi kliem ta' teacher. Ħalluhom jagħmlu li jridu tfal hekk tikka kemm ikun hemm mordni imma. U da kollu għax għandna politiċi fil-ġirja għal poter akkosta kollox. Allura mbagħad narmu l-valuri. Allura mbagħad mill-ħakma fuqna ta' tal-flus, ara fiex waslitna. Irridu l-ħelsien minn dan Alla falz li ħloqna għalina nfusna. M'għadux Alla tas-solidarjetà? M'għadux Alla tal-maħfra? Li ħankunu qegħdin nagħmlu festa tiegħu f'dawn il-ġranet imqazza u bil-ġirja tal-irxoxt? M'għadux Alla li mmorru u nisimgħu il-quddiesa u nitkellmu dwaru dak qiegħed house arrest ktibt ftit ilu. Noħorġuh fil-festi. Immorru għal kultura tal-ħajja, forsi praċett, griżma, tieġ, ħalli nżejnu r-ritratti, u mbagħad il-funeral. Imma in between dan Alla qiegħed house arrest, għalaqnieh fil-knejjes tagħna. Imma l-bqija nadoraw ta' kuljum mill-Alla tal-flus. Alla, il-flus, flus, saru kollox. U biex tagħmel il-flus, kollox hu possibbli. Allura, the end justifies the means biex tagħmel il-flus. Nafġu fuq xulxin. Nibnu fuq xulxin. Il-kejos soċjali li ħloqna. Irridu l-ħakma minn dan Alla tal-flus u allura mill-attakk sfrenat kontra l-ħajja, il-familja u l-libertà. Għax l-mbagħad iridna l-Alla ta' veru, mbagħad miegħu rridu neqirdu il-valur tal-ħajja. Mbagħad idu neqirdu l-valur tal-familja. Mbagħad idu neqirdu l-valur tal-libertà u għalhekk irridu il-ħelsien ta' biex nerġgħu nirbħu lura il-valur tal-ħajja, il-valur tal-familja, il-valur tal-libertà. Jini tafu fuq xiex qegħdin nitkellmu li aħna qegħdin fi gwerra għall-eżistenza tagħna bħala bnedmin.
Għax din il-politika ta' xejn mhu xejn li jenna l-valur tagħna bħala bnedmin ġabitunna fix-xejn. Din il-kawża tal-ħidma anke tal-moviment Solidarjetà, Ħajja, Familja, Libertà. Għax tant għandna establishment li bħalissa qatt f'Malta ma kellna l-ħajja, il-familja u l-libertà medda daqskemm bħalissa. Li jekk ma nista' nagħmlu xi ħaġa li nibqgħu nitkellmu fuq il-valur tal-ħajja tal-familja u tal-libertà f'4 snin oħra, 5 snin oħra, 10 snin oħra, ġenerazzjoni oħra, qasta tkun taf x'jiġifieri l-valur tal-ħajja, tal-familja u tal-libertà? Għax ħankunu qridna kollox bħalma konna qegħdin nitkellmu fl-aħħar programm u issa l-programm li ġej nerġgħu nitkellmu fuq hekk, x'aħna nagħmlu l-itfal tagħna nkażar fl-iskejjel tagħna f'isem dik li tissejħ edukazzjoni għall-inklużjoni. Ġibna l-kulħadd parti minn soċjetà bla ruħ. Ġibna lil kulħadd biex ngħidu hekk parti minn eżerċizzju ta' diżumanizzazzjoni. Illum il-politika r-riżultat tagħha aħari għid li toħloq soċjetà fejn il-valur uman huwa nil. Diżumanizzazzjoni. Il-valur tal-umanità tiegħek li int qed tismana m'għadux valur, ġeż valutat. U allura għandna keos soċjali, għandna l-aglification ambjentali, soċjali u morali. U allura ma nistgħux nibqgħu indifferenti aħna għal din il-loġika liberali, neoliberali li qed taqridna, li qed tikkawża lilna bħala poplu, bħala nies biex illum il-valur tagħna bħala umanità qed jispiċċa għax aħna maħkuma, għax aħna poplu fejn irridu niġġieldu għad-dritt tal-eżistenza tagħna, għad-dritt tal-espressjoni ħielsa tagħna. Tajjeb, fil-fatt dil-ħakma anke tinħass ħafna f'ħafna ambiti. Ngħidu hekk, ninżlu mit-teoretiku u ninżlu għall-prattiku. Illum il-ġurnata, pereżempju, inti libru titkellem bħalma kont tista' titkellem qabel, pereżempju, jew inkella inti liberu li tgħix kif kont tista' tgħix qabel, dik hija kollha sintomu ta' ħakma. Jiena naħseb is-soċjetà tagħna għandha għaddiet minn din rivoluzzjoni dal-ispirtu ta' rivoluzzjoni soċjali li tafana f'ċertu sqaq. U ħafna nies lum għallu fatti tara ħafna jidlok issa too late anke fuq Facebook. Kemm xagħti ma issa too late. Dan il-qtuħ tal-qalb li. Issa ġieli jgħidu għaliex ovvjament daw meta kienu qabel ma tela l-partit tagħhom fil-gvern kienu jgergu ħafna fuq ma issa ma ntelfux il-gvern u issa too late, issa l-emmem noqogħdu hekk. Imma ħafna nies naħseb ġenwinament għaliex anki jirriflettuhom fil-opinion polls għataw qalbhom, l-ispirtu kumbattiv telqilhom. U dik hija l-iktar ħaġa li tinkwetani jiena, mhux li m'għandhomx fiduċja fil-politiċi għaliex kif rajnahom ċezz li ħarġu dal-aħħar naħseb jiena huma biss appetizer ta' min jaf xi jgħidu ħafna mill-politiċi, mhux qed ngħid għall-partit wieħed biss naħseb nimmaġina kulħadd. Tip of an iceberg, jiġifieri jekk waħda qalet trid tibda titħanżer naħseb ħnieżer u żieqes naħseb għandna kemm twita u Malta ġifieri. Allora bħal dan nies ma jisħoqlu, jiena ngħid għaliha inti rispett ma tiġibu ma jisħoqlokx tirrispettahom dan hekk. U mara dik ma tinkwitanix li l-Maltin qed jitilfu fiduċja fil-politiċi, li taqta' qalbi li Maltin li tilfu il-fiduċja fihom infushom. Ma jagħmlux li huma kapaċi jbidlu l-affarijiet. M'għamlux kien hemm żagħżugħ beda jgħidli nitlaq il-barra minn Malta, mmur nagħna. Qedlu ma kieku inti taħseb hekk, jew titlaq minn Malta u terġa' tiġi, aħjar milli kont u terġa' tiġi, jew tibqgħu Malta u tiġġieled. Għaliex inti titlaq ifisser inti tagħmel is-surrender tiegħek, imma dinha qed tissabbat saqajk u tiġġieled għal dak li hu tiegħek, għal dak li hu wirt li ħallulek mis-sirrijietek. Dejjem ngħid jiena mis-sirrijietna lilna tawna dak li għamluna aħna kif aħna tajjeb jew ħażin. Mela dak li ta' mis-sirrijietna rridu nerġgħu nieħduh lura. U nemmen li ma nistgħux inħallu l-pajjiżna jintilef min kun angolu qed jintilef għax demografikament ukoll il-pop Malta qed jonqos. Ġifieri ma nistax inħallu jintilef
biex interessi u konglomerazzjonijiet u oligarki u żewġ senjuri u teħnieżer jieħdu kollox fidejhom, aħna rridu niġġieldu l-ġilda tagħna eżistenzjali. Ġi allura dina l-libertà tagħna bħala poplu rridu niġġielduha. Jiena nemmen li qed jiġi żmien meta l-poplu jinduna li għandu u jiena ma nimiex wieħed minn dak li ngħid it's too late, jiena nemmen li it's never too late għaliex anke fl-iktar mument ta' dlam dejjem kun hemm dak ix-xaq ta' dawl. Ġifieri ġi anki storikament aħna bħala poplu darba Enrico Mizzi kien kap tal-Partitu Nazzjonali kien kiteb fuq il-libertà jekk tintilef tista' terġa' tiġi mirbuħa. Imma l-popolazzjoni jekk tintilef ma terġax tiġi tirkupra. Mela aħna il-popolazzjoni, il-kultura, s-soċjetà tagħna, il-Malti jintilef meta jaqta' qalbu. Allora ma nistgħux naqtaw qalbna, ma nistgħux nkunu maqfulin fil-ktajjen u għalhekk qed irridu nidentifikaw il-ktajjen, issa il-ktajjen nidentifikawhom, qed nidentifikawhom. Irridu naraw kif ħanaqtawhom daw il-ktajjen għaliex aħna tħallna f'dipendenzi strambi. Dipendenzi ekonomiċi bil-kemm għandna bżonnhom. Pereżempju, għax ma li semmi ċertu affarijiet bil-għedlek imma mbagħad imutu bil-ġuħ. Dan issa l-għażla jew tisfida daqsxejn il-kurrenti u dbati imma tibqa' teżisti bħala poplu. Jew ma tmux bil-ġuħ tinqered bħala poplu. Dik hija il-realtà Maltija tas-seklu 21. Irridu l-ħelsien. Il-ħelsien mill-attakk sfrenat kontra l-ħajja, l-familja u l-libertà. Pero ma nistawx naslu għal dan il-ħelsien mill-attak sfrenat fil-politika tagħna kontra l-ħajja u familja u l-libertà jekk ma ninħelsux l-ewwel minn Alla tal-flus, għax Alla tal-flus l-Alla fals li ħloqna li l-flus għamilnihom l-Alla tagħna, dan hija politika ta' qegħdin nitkellmu fuq politika. Il-politika fil-ġenwinità tagħha, fil-verità tagħha. Għax il-mod ta' kif ngħixu l-kultura tagħna hija r-riżultat, il-loġika tagħna hija riżultat tal-politika li tkun qed issir. Imma meta l-politiċi poġġewna l-flus bħala Alla tagħna, bl-attitudni tagħhom illum spiċċajna fġirija kulħadd tal-flus, u ħadd ma jikkalkula l-bniedem li se jħallas minnu, u ħadd ma jikkalkula xi ġifieri il-user fl-aħħar tal-ġurnata, u għalhekk għandna dwejjaq bit-turuq maqluwejn kullimkien, u għalhekk għandna dwejjaq bil-bini kullimkien, u għalhekk għandna dwejjaq bid-deċiżjonijiet politiċi li ttieħdu. Kollha riżultat tal-flus u l-kilba l-flus. U għax għandna l-kilba l-flus allura l-kilba l-poter. Allura mbagħad beda l-attakk fuq il-ħajja, il-familja u l-libertà x'il-ħajja. Tispiċċa impediment biex tagħmel il-flus. F'Malta spiċċajna għandna attakk fuq il-ħajja bla ma nafu li għandna l-inqas rata ta' fertilità fl-Ewropa. Rajtuh l-attakk għax issa spiċċat tant il-ħajja għolja mhux worth it, mhux affordabbli. Smajnijhom dawn ta' il-familji tagħna, iż-żgħażagħ tagħna ikollhom it-tfal. Għax id-dejn tantu kbir li kważi ma taffordjax ikollok it-tfal. Dan hu pajjiżna fl-2023. Fl-ibda Malta fqira kemm kienet fqira, ma kellna rata tal-fertilità kriżi fir-rata ta' fertilità bħalma għandna llum fi żmien 20 sena, Maltik ma jkollix barranin bit-nuqqas ta' tfal li għandna llum, bil-forsa jkollha tiddependi fuq ċertu oqsma professjonijiet il-barranin. Ara kif ġejna issa niddependu dipendenzi ġodda. Għax il-flus ġabuna, irridu nkissru l-familja. Il-pursuit for happiness tagħna, l-kumditajiet tagħna, l-ideoloġija tal-ġeneru li inti tista' tagħmel li trid b'ġismek, issa spiċċa valur assolut ta' pjaċir assolut li kważi jagħmel li trid imbasta m'hemmx limiti ta' x'inhu sewwa u x'inhu ħażin. F'dan ir-rigward liberaliżmu u libertinaġġ assolut, il-familja hija vittma ta' dan. Fil-pursuit of happiness tagħna, fil-ġirja l-kumdita tagħna, fil-ġirja l-ħajja lussuża tagħna, m'għandniex ċans għall-familja tagħna. Medlhom tkun iblaħ ikollok it-tfal.
illum tkun iblaħ toqgħod fidma l-mara u t-tfal. Jew il-mara, illum, u meta ngħid hekk ħajkun hemm min joħodha kontra tiegħi, ħajkun hemm min ma jifhimnix. Ħajkun hemm min jgħid li jiblaħ int. Skużawni li qed titkellem b'dan il-mod. U allura biex nagħmlu l-flus u ma jindaħlilna ħadd skużawni, ħa ma noħolqux limiti, nispiċċaw neqirdu l-libertà. Nispiċċaw nirristrinġu l-libertà. Naħkmu fuq il-libertà u dal-waqt ħanajdu kif. U allura rridu ninħelsu mill-inġustizzja u mill-kriminalità f'pajjiżna. U intqalet minn persuna din il-ġimgħa li kienet ukoll President tal-Kamra tal-Kummerċ meta negozjant jissieħeb mal-politiku biex jagħmel iktar flus, dak il-negozjant jispiċċa kriminali. X'sentenza tqila diku? Jekk jien fin-negozju biex nagħmel iktar flus jien nissieħeb mal-politiku biex jien nieħu tender biex jien niġi vantaġġjat, jien nispiċċa kriminali x'dik hija kriminalità. Il-kriminalità tagħalla tal-flus. Il-kriminalità li ġib fix-xejn il-valur tal-bniedem. Minn dawk li jagħmlu minn kollox biex jiżvalutaw il-valuri umani u soċjali fil-ħajja. Rajna għal xiex minn kull sentenza li ktibt waħda twaslek għall-oħra. U l-ewwel semmejna l-alla tal-flus. Meta nispiċċaw f'kultura li toqtol lill-alla veru. Il-politiku jagħmilha il-qtil ta' Alla biex imbagħad ikun jista' jagħmel li jrid bil-bniedem. Biex imbagħad l-istat il-politiku jieħu post Alla ta' veru. U għalhekk jien spiċċajt ngħid il-politika saret reliġjon u reliġjon saret Alla. Illum il-politiku, il-Prim Ministru, il-kap tal-oppożizzjoni jiddeċiedi x'inhu moralment ġust u moralment inġust, jew eċċetera. X'inhu aċċettabbli moralment u x'inhu aċċettabbli immoralment. Il-Prim Ministru u l-kap tal-oppożizzjoni ħafna drabi jaqblu għax it-tnejn jsegwu l-linja liberali. Sawa meta it-tnejn li huma rridu li f'dan il-pajjiż il-ħajja nistgħu nifriżawha, qalu hija moralment aċċettabbli li l-ħajja nifriżawha. U għajr 3 deputati vvotaw. Meta rridu jgħidu li żwieġ għal persuni gej huwa moralment aċċettabbli. U jien biss kont ivvotajt kontra, it-tnejn li huma dak iż-żmien kienu qablu li moralment aċċettabbli għax huwa l-politiku li sar jiddeċidi x'inhu moralment ġust u aċċettabbli. Imma r-reliġjon ġibnija biss kultura. U nħallsu l-flus il-gvern jagħmel il-pjazza u jagħmel it-tsuntier u jagħmel in-niċċa u jindura l-istatwa jew inkella jħallas għal restawr tal-kopla u jħallas għad-dawl tal-kopla. Hemmhekk iva mill-flus tal-Unjoni Ewropea, imma x'dawk huma kultura bħal meta xelna is-swar li xelu l-knejjes. Imma mbagħad ara ma ddaħħalniex f'dak li huwa moralment ġust jew moralment inġust. Rridu nżidu verità oħra assoluta li dak li huwa moralment ħażin huwa soċjalment ħażin. Dan huwa fatt. Daqskam huwa fatt li x-xemx titla' fil-ħodu u tinżel fil-għaxija u ma tista' tmerreħ qatt. Dak li huwa moralment ħażin jgħidu min jgħidu jista' jkun il-kap tal-oppożizzjoni u jaqbel miegħu il-Prim Ministru, jista' jkun il-Prim Ministru jaqbel miegħu kap tal-oppożizzjoni, jista' jkun dak li jgħid il-Partit Laburista u jaqbel miegħu il-Partit Nazzjonista, jaqbel miegħu kulħadd, jista' jkun dak li tgħid l-Unjoni Ewropea, jista' jkun dak li tgħid il-Ġnus Magħquda u WHO, dak li huwa moralment ħażin joħloq rebus soċjali fis-soċjetà tagħna. Għalhekk aħna qegħdin norganizzaw narġa' ngħid il-Moviment Solidarjetà, Ħajja, Familja u Libertà biex insalvaw dak li qed jiġi meqrud
Il-valur tal-ħajja, il-valur tal-familja, il-valur tal-libertà. U fuq kollox, il-valur tas-solidarjetà. L-lum kull ma baqa' isem, jien jimportani minnek, it-tajjeb ta' bejnietna. Tajjeb, mela, nitkellmu fuq din il-jasa, il-ktajjen u kif ħanibdew nirkupraw minnu. Jiena bniedem illi ma tantx inħobb neħel fis-sens ngħid tara hawn dal-ħażen, hawn dal-ħażen, hawn dal-ħażen, ma jiena nħobb ngħid hawn dit triq kif nistgħu noħorġu minnha. Għaliex sfortunatament hawn ħafna bl-Ingliż għandhom prophets of the doom, ġejnek fiex wasalna. Ħaġa kultant ma tantx naħsbu li aħna stess inkunu daħħalna dawn l-affarijiet. Ġifieri ħansemmi eżempju sempliċi. Tgħidu li ħanoqgħod nindaħal xi jagħmlu n-nies, assolutament le. Imma ħafna jgergrifu għax ħafna bil-muturi qasmu l-ikel. Imma kieku aħna flok ma nqogħdu ngergrex tal-muturi qasmu l-ikel ma nqogħdux insajru aħna pereżempju, norganizzaw naqra l-ikel aħna U jkollna ħin biex insajru. U nsibu ftit ħin, hux. Issa, veru daqsxejn diffiċli, ma li qed ngħidu li kieku għadna llum il-ġurnata sa ftit ta' snin ilu, sa 3 snin ilu konna nsibu ħin għaliex ma kienx hawn da servizz b'dar din ir-rata, ġifieri daħal ħabba l-Covid u baqa' għaddej. Allura kulħadd igergrex, kull ma muturi, kulħadd qed tifhmu ġifieri irridu nibdew aħna nifqu ngergu nibdew nbidlu il-lifestyle tagħna li jiġri għadana. Wieħed għaref Brażiljan Plinio Corrêa de Oliveira, ħobb insemmi ħaliex huwa kittib li l-impressjona ħafna fil-kitbiet tiegħu u nista' ngħid li fil-ħajja tiegħi biddilli kompletament il-mod kif narok u adattajtu ħafna ruħi għall-idea tiegħu. Dana jitkellem fuq dik li da revoluzzjoni fil-valuri, revoluzzjoni fil-attitudnijiet. Ħafna nies kollhom attitudni, tkun attitudni ħanilek tkun tajba l-attitudni, ma bad biex ikunu parti mill-soċjetà għax huma li qed tinbidel u jgħidu sa dak il-futur ara. Jagħmlu dak ibidlu mhux biss ibidlu l-attitudni, ma jibbaċċaw l-attitudni ġodda jagħmluhom tagħhom, jagħmluhom jsir parti minnhom. U allura ħafna drabi dal li qed insemmu aħna daw il-problemi huwa parti minn dal-proċess. Issa kif tista' tfiq minnhom billi fuq livell individwali tibda billi tneħħi daw l-attitudnijiet. Il-ktajjen jistgħu jinqataw jekk inti tibda taqtagħhom. Jgħidu li meta kien hemm l-Amerika liberaw l-iskjavi fi żmien Abraham Lincoln, ħafna mill-iskjavi ma kienux ma bidux jitħorġu, ma bidu jibqgħu skjavi għaliex mhux jafu ħajja oħra. Għaliex il-katina ma saqajhom saret parti mill-ħajja tagħhom. Għax qalu aħna minn konna tfal hekk, drajna hekk, se nagħmlu sa f'ħajjitna, ma nibqa' hekk. Jiġi ma jridux, ġifieri ħafna drabi li jasar inti tkun determinat li tinqata' minn dan il-jasar, aħna bħala poplu ingergru ma neħdu azzjoni. U mhux nitkellem fuq xi vjolenza hekk taġi f'munix ħażin. Ma situazzjoni billi nirriġettaw il-kurrenti ta' ħażen, ħaġa ma nkunux iktar servili għal politiċi. Il-Malti ħajibqa' jagħmel ikona minn dawn in-nies. Iwa qed naraw tant eżempji ħżiena minnhom, tibqgħux tadurawhom dawn in-nies. U mbagħad issib min jgħidlek imma x'huma kultant ituni post jew inkella jibgħatu li xi ċekk jew iweduni li jekk jitilgħu fil-gvern tuni xi ħaġa. Ħassa mhux qed tirrealizzaw li qed twaqqgħu lilkom infuskom, tġibu lilkom infuskom servili għal dawn li ma jistħoqilhomx. Il-politiku huwa servjant tal-poplu suppost. Il-politiku huwa il-politika suppost hija missjoni, illum il-ġurnata il-politika saret omnipotenza, il-politiku jisu tentati ftit skużi tal-politiku mhux bil-flus tiegħek qed jitħallas fil-Parlament, mhux bil-vot tiegħek għalkemm ngħidu kif inhi għandna xi 10-11 il-membru parlamentari u membru speċjalment membru xaqbatet il-membru femminili. Illi daw tal-għom minna il-vot tal-poplu daw il-leġizlaw, jgħaddu l-leġijiet ġifiri, u dan ma votawlhom xi biżżejjed biex jitilgħu biex taraw situazzjoni redikola. Anke ċertu restawrazzjoni. Is-soċjetà tagħna qiegħda tikkrieħ l-aglification of Malta sa saret issa catchword illum il-ġurnata. Mux il-poplu stali jirreżisti, tiċċettawx li jkerħulkom il-komunitajiet tagħhom, tagħkom. Qegħdin jeqirdu l-komunitajiet tagħna, qegħdin ikerħuhom, qed iġibuhom xejn, qed jibnu bini kraħ, sempliċe. Imma ew nirreżistu dawn it-trends, ew ngħidu ikollna ċertu gburija bil-lokalità tagħna,
gburija bl-identità tagħna. Jiena nemmen ħafna u kif qed kemm bejna nimmieli ta' f'Partit Żgħir, f'Partit Popolari, waħda mill-affarijiet li jiena u sħabi mbuttajna kienet l-idea li kull lokalità tieħu deċiżjonijiet fejn jidħol żvilupp. Ma nistgħux nibqgħu sejrin għax għandek wieħed sinjur jiġi jagħmellek intervista fuq it-Times u qed hemm bżonn nibqgħu nġibu dawn ħaddiema, ovvjament nġibu cheap labor, dana mhux qed iġibhom biex jitma' l-familji tagħhom biex jisfruttahom. Insomma, dik mhux soqgħod nidħol fija dik, ma dik mbagħad jara kulħadd hu. Imma nqogħdu nġibu iktar ħaddiema, nibnu kemm nifilħu. Ħalli l-ekonomija tibqa' għaddejja u l-ekonomija li tibqa' għaddejja meta tigawdi minnha. Hawn xi ħadd minnha qiegħed taħjar milli kien sakemm ma tkunx xi fanatiku għax iżomm mal-gvern mod fanatiku, kulħadd jgħidlek illi maħniex aħjar milli konna, sa ftit ta' żmien ilu kont toħroġ barra twieq moħħok mistwieħ. Għadna nistgħu din ħaġa, għadek tista' toħroġ barra tara blokka bini enormi u ma taf il-ħadd ġirien u ma tistax m'intix moħħok mistwieħ. Minn ħafna affarijiet, iż-żieda fil-kriminalità naqqas ta' valuri, m'għadniex kuntenti, nuqqas ta' valuri. Għamilna żmien, issa llum donna qisha qed tonqos. Imma kif xagħti isemmi valuri jikkaċċjawh. Għax inti ħadd tkun kontra ċertu kategoriji ta' nies, għax inti dinożawru, sa ta' dinożawri tad-daħ, jiena min jgħid li dinożawri grazzi, dinożawri għax il-bniedem kull milu fid-dinja ftit miljun ta' żmien. Id-dinożawri għax miljuni ta' żmien ilu. U kella tiġi kometa biex taqbidhom mis-sema, ġi kella ta' mitjorita biex taqbidhom. Il-bnedmim naqra ta' virus li ta' snej u dana inqaflu kollha ġewwa, mela nipprefer nkun dinożawru f'dak il-każ. Right, ġi min jgħid li dinożawru nu jistgħmel li grazzi dinożawru b'saħħtu, bża minnu dinożawru. Mhux hekk. Xemm minflok. Iwa politiċi baċċaw, da mhux dinożawri, is-ħnieżer. X'trid tkun asqus jew dinożawru? Iktar din ħosni gbur nkun dinożawru. X'trid tkun wieħed tiffanga għax għandek babolo ħiċaxpulek u jibqgħu jgħidulek inti proset ministru jew minestra. Għax tiffanga biss. Jew inkella jiena nippreferi nkun nippreferi mu bil-ġuħ. Nippreferi kolli żarbun wieħed u żewġ parqliet u żewġ omos milli jkolli l-iktar ħwejjeġ sinjuri u kolli l-aqwa karozza u dak kollu ġibtu għax sraqt il-poplu. Xi trid? U danu li jasaw inti poplu li jas il-ktajjen inti tagħhom. Il-ment li ħatibqa' tadur għal daw in-nies u n-nies li warajhom daw il-negozjanti l-kbar impalaw il-liri, ment li ħanibqgħu sejrin hekk aħna, nifqulhom issa. Kif u xfatt kif u l-kome, il-poplu jaf il-mezzi tiegħu. Is-sistema demokratika, il-rati, dawn l-affarijiet, imma rridu aħna nibdew nagħtu l-każ il-ġlida, inutli noqogħdu ngergru, jiena l-iktar ħaġa nobotu mal-keyboard warriors, qed intafa' l Facebook, tafa' status, tafa' meme u sparixxa. Anzi jagħmel profil fals. Dak ma rridx naf bihom, jekk trid tagħmel xi ħaġa, ibda għamilha bis-serjetà u b'mod sod. Rridu il-ħelsien mill-establishment politiku, iż-żewġ partiti u l-medja liberali, li qed jaħkmu ġustament bl-ideoloġija tal-ġeneru. Bl-ideoloġija tal-ġeneru, dik l-ideoloġija li allura jippruvaw jagħmlu li biex jiġġieldu d-diskriminazzjoni kontra persuni LGBTIQ pereżempju, allura kważi spiċċaw biex jiġġieldu d-diskriminazzjoni kontra dawn in-nies joħolqu diskriminazzjoni oħra. Biex jiġġieldu kontra din id-diskriminazzjoni jispiċċaw isiktu poplu milli jitkellem. Biex jiġġieldu kontra din id-diskriminazzjoni jispiċċaw jieħdu id-dritt tal-espressjoni ta' min jrid jitkellem u jiddefendi dak li jemmen fih. Għax din il-politika tal-ideoloġija tal-ġeneru hija riżultat ta' politika, mhix riżultat ta' xjenza, m'hemm xejn li huwa provat xjentifikament, imma hija ideoloġija politika. Spiċċaw jużawha biex permezz tagħha jiġu użati dawn in-nies li laqmuhom LGBTIQ jiġu użati mbagħad mormija mill-istess statu politiċi li jużawhom
imma jużawhom biex permezz tagħhom jaħkmu fuq oħrajn. U permezz tagħhom ikunu jistgħu jsiktu. U permezz tagħhom ikunu jistgħu iwadbu l-ħabs. Min iqumu jitkellem kontra l-politika tal-politiċi li jkunu qegħdin jagħtu l-impressjoni li qegħdin jiddefendu l-minoranza. U din mhijiex iktar id-difiża l-ħarsien tal-minoranza. Din hija l-ħakma tal-minoranza fuq il-maġġoranza. Din hija l-ħakma totalitarja ta' fejn m'hemmx raġuni jaħkmu fuq il-poplu u jieħdu biex ngħidu hekk id-dritt tiegħek li inti titkellem. Bħalma rajna l-ġimgħa li għaddiet tgħaddi leġiżlazzjoni mill-Parlament fejn komplew laħmu, komplew saħħew id-definizzjoni legali ta' x'inhu reklamar, x'nifhmu b'reklamar meta nitkellmu fuq il-conversion therapy. U għal xiex? Biex 4 żgħażagħ li jkunu jistgħu jitkellmu li kienu gej u issa jew eċċetera u issa m'għadhomx ma jistgħux laqqas kważi jesprimu lilhom infushom. Jiġifieri il-politiċi jinsara li għandna fil-Parlament li ħadu l-ġurament ħafna minnhom fuq is-salib għaddew liġi biex jibatu l-ħutom insara il-ħabs f'Malta dan fl-2023 u llum mhux l-ewwel ta' April minna qed niċċajta bħadd. Din għaddit liġi biex insara jintbagħtu l-ħabs. Biex żgħażagħ li għax għandhom twemmin nisrani u jgħidu bħalma kien hemm min tkellem u trassaq il-qorti bħalma huma inkluż li trassqu l-qorti id-dirigenti ta' dan l-newsroom minn fejn aħna qegħdin ninxandru llum. Fatti dawn għandna żagħżugħ imressaq il-qorti. Il-pulizija tal-ideoloġija tal-ġeneru resqu il-qorti. Lil żagħżugħ u lil ġurnalisti li kienu qegħdin jiffilmjaw u jieħdu sem f'din ix-xandira li fiha dak iż-żagħżugħ qasam esperjenza ta' kif kien jew kien qed jgħix esperjenza llum qed jgħix esperjenza oħra. Din f'Malta li 4 ijiem oħra ħadd iċċelebra jum il-ġimgħa l-kbira. Din f'Malta 4 ijiem oħra kwantità kbira ta' nies imorru jimxu għal Puttino Care. Din f'Malta illum April 2023. U rridu il-ħelsien ifisser ejjew niċċaqalqu nieħdu azzjoni biex speċjalment intom il-ġenituri qegħdin nagħmlu programmi apposta ħanħallukom x'tifhmu it-tfal tagħkom x'qed jiġu mal-min. Qumu wara li tifhmu, qumu u ħudu azzjoni. U għajdu le l-tfal tagħna ma rridux inħamġulhom moħħhom b'dan it-tagħlim. Almenu t-tfal tagħna ma rridux inġennuhom. Rridu nħallulhom it-tfulija tagħhom tkun tfulija. Mhux fisem l-ugwaljanza, fisem l-ugwaljanza jew nagħlmu li t-tfal tagħna jirrispettaw id-diversità, imma mhux fisem l-ugwaljanza nippruvaw noħolqu riċetta ta' uniformità għal kulħadd xorta. Mill-politika tal-loġika bil-korruzzjoni jaqbillek. Illum ma kull min iltqajt bla ma ħadd ma kien jaf għax ħadd ma kellem il-ħadd qabel ma ġej kellem lili imma kelli prietka wara prietka kemm għandna nies li qegħdin igawdu minn fuq il-korruzzjoni u kemm għandna mentalità li l-gvern iwa naf li ħallilin imma lili ddewni, imma lili paxxewni. Imma jien kelli kantoniera ma kontx nixbora u ritta u llum blejt 4 flettijiet u llum qed nikrijhom lil dawn il-barranin, ħa ma ngħidx il-kelma kif qalu ili, u llum jien sinjur kbir. U s-som billi serqu, ħaj jisirqu, l-aqwa li tiegħi tawuli.
wieħed wara l-ieħor. Imma l-korruzzjoni tgawdi bija, imma sakemm xi darba xi ħadd minħabba l-korruzzjoni jiġi jirfess lilek. Imbagħad ma tgħidx il-korruzzjoni hija tajba, il-korruzzjoni tajba sakemm tgawdi minn inti. Ma jekk xi darba ħadd ieħor bil-korruzzjoni jiġi jħoddlok ħwejġek u inti ssib lilek innifsek barra mill-għalqa tiegħek, barra mid-dar tiegħek, barra minn fuq il-post tax-xogħol tiegħek jew it-tifel tiegħek suppost ħa promotion u joħodha it-tifel ta' xi ħadd ieħor ela għaliex sar xi ftehim wara dar it-tifel tiegħek. Allura mekk imbagħad il-korruzzjoni ma tibqax jaqbillek għal kulħadd xorta. Irridu l-ħelsien mill-isfruttament taż-żgħażagħ li bil-loġika inti tista' tagħmel li trid b'ġismek. Il-liberaliżmu li kellna u fejn kellna min jgħid u jxandar minn fuq it-television ġimgħa wara ġimgħa għal dawn l-aħħar xhur u snin. X'fija ħażin din? X'fija ħażin din? X'fija ħażin din? L-indottrinazzjoni tal-massa minn fuq programmi tat-televiżjoni. Ma llum nibku għax indunajna li dak il-ħażin qed iwassal anke għall-loġika tal-abort illum. X'fija ħażin ġimgħa wara ġimgħa bi programm televiżiv bi flus il-poplu. Mhux biss taħt dan il-gvern, kien beda minn qabel dan il-gvern. X'fija ħażin din? X'fija ħażin din? U dak li ma kienx ħażin il-bieraħ illum ġie norma, ġie xi ħaġa li spiċċat kważi ir-reliġjon tagħna. Il-ħażin spiċċa s-sewwa. U jekk tipprova kif jgħidu intom in-nies, kif ngħidu aħna n-nies, tispiċċa titkellem tajjeb jaħsbuk qed tagħmel xi ħaġa ħażina. Ejja nqumu u t-tajjeb ngħidulu tajjeb u l-ħażin niġġildulu bit-tajjeb. Ma mhux bil-mebeda, mhux bil-kattiverja, mhux billi niksru l-liġi biex minn għalina niġġieldu għal-ġustizzja. Bl-inġustizzja ma tġibx ġustizzja. Mill-ħakma tat-totalitariżmu. Fisem lekk imsejħa ugwaljanza, gvernijiet totalitarji li jgħidu huma biss u int ma tistax tmirihom. Fisem din l-imsejħa ugwaljanza li konna qegħdin nitkellmu dwarha. Fejn ir-rule of law ma tibqax iktar teżisti, fejn l-inġustizzja qegħdin noħolquha, fejn id-dritt tal-espressjoni tal-kelma ħnoqnieh, fejn id-dritt tal-espressjoni li tixed dak li temmen fih kasbarnieh, fejn il-Kostituzzjoni ta' Malta ġibnija xejn. Il-Parlament Malti għadu kemm mivvota. Fl-2023. Iż-żewġ naħat tal-Kamra, Gvern tal-Labor u Partit l-Oppożizzjoni Nazzjonalista vvotaw flimkien biex għadni narġa' ngħid jibgħatu 4 tfal il-ħabs. Qablu li jibgħatu tfal il-ħabs. Iż-żgħażagħ tagħna jridu jitfawhom il-ħabs għax xi ħadd jgħid jien Kristjan. Dan huwa gvern totalitarju, parlament totalitarju, li għaddi liġi li jekk inti titkellem jitfak il-ħabs. Irridu ħelsim il-mebeda u l-arroganza nibqgħu nobodu, kulħadd irid il-pound of flesh ta' Macbeth. Kulħadd irid jilagħba talla u jikkundanna l dak u lill-ieħor. U l-arroganza. Moħħna biex inħarsu l-isfel. Raġa għandna il-konflitt tal-klassi. Ta' min jaħseb li huwa klassi għolja u jħares l-isfel lejn il-klassi l-baxxa. Malta fl-2023 qegħdin nerġgħu naqsmuha fil-klassijiet soċjali. Ta' min jafu ta' min ma jafx. Ta' minnu tajjeb u ta' minnu ħamallu, ta' minnu hekk u ta' minnu hekk. Ta' minnu s-sinjur u ta' minnu l-iskjav. Tal-bojot u tas-suwed. Ta' min għandu jgħix u ta' min għandu jmut. Għaddejna liġijiet ta' min għandu jgħix u ta' min għandu jiġi friżat. U da kollu bil-loġika tal-politika li kif semmejt ftit ilu ġabet il-politika reliġjon tgħidilna hija x'inhu moralment ġust
U ma tistax tmerija u r-reliġjon ġabita kultura. U wasalna x'faqar ta' poplu. Min din ir-raqda rridu nqumu, min din l-indifferenza rridu ninħelsu, min dan il-tuħ ta' qalb li naħsbu li maħniex kapaċi nirkupraw irridu ninħelsu, min din id-diżonestà irridu ninħelsu, min din loġika ta' xejn mhu xejn irridu ninħelsu. Tajjeb, qed jitkellem edu inġieni f'moħħi Anja Napolitana inkidbet fi żmien rivoluzzjoni Franċiża, insomma, kellhom storja simili għal dik li għandna Malta. Li kellna Malta meta l-Malti qagħmu kontra l-Franċiżi, daw kienu qagħmu kontra l-Franċiżi, daħlu l-prinċipji ta' rivoluzzjoni u għana tgħid libertà, egalità, aruba me aruba te, ġifieri bid-dialett Napolitan tfisser libertà u gwaljanza jien nisraq lilek u inti tisraq lili. Da ġifieri fisem l-gwaljanza saru ħafna affarijiet li qed narawhom, ġifieri għandna l-awtor. Mhux ugwaljanza? L-ugwaljanza fem, għax dan għallu natik il-libertajiet ċivili u ma kemm għandna libertajiet ċivili. Ma deħin kollu niftaħlu għax tajna, skużawni, għax tajna libertà lil dil kategorija ta' nies, tajna libertà, x'tifxluhu b'libertà, ma fl-istess waqt kemm tlifna libertajiet, kemm tlifna ġid, anki kull tip ta' libertà tlifna ġej, u parti minn din il-mentalità jiena ngħid soċjalment liberali u globalista u ekonomikament neoliberali, ġifieri bażikament qed nikkorrompu the very fabric of society billi bil-alla tal-flus u l-alla tal-libertà assoluta fuq il-ġisem b'mod assolut jiena bil-libertà ħadd ma se jkollu libertà assoluta fuq il-ġismu jiena jekk nemmel li jiena għandi libertà ngħid jiena sfur imma jekk nipprova nagħmel bħala sfur u nipprova ntirmi fuq il-bejt ħajspiċċa ħażin. Ġid limitazzjonijiet hemm qegħdin, di bħal tal-ugwaljanza, darba xi ħadd għali jekk u impressjonatni kien kont spajt speech mant wieħed għasu Malti, ġifieri kien qal aħna jgħidu fuq l-igwaljanza, għalli ma kaboċ xedu law cauliflower pastarda u kien għala bit-Taljanu cavolfiore u rose u ma tnej fjuri imma il-tfajla u l-ma tatix pastarda tija rose. Ġi, anke l-igwaljanza din id-defenuwa, ġifiri bħal mem l-igwalenza ta' dit, ma' hemm igwalenza tal-responsabiltajiet, ma' nafx nsemmuhom dawn l-affarijiet. Rridu niddefinixxu naqra din-libertà, ma' anki din-libertà li suppost irċevejna dal-aħħar snin, pjuttost naqset ilna mill-libertà. Dik l-ironija li semmedwin tal-vot fuq issa biex inti żgur ma tirreklamax fuq il-conversion therapy. Raffinajnija l-liġi u għandek l-ironija. Biżgur nibatu il-ħabs. Eżatt, imma l-ikbar ironija hija din. Mela minna għandek il-partit fil-gvern soċjalisti li qed jgħidu qed jgħaddu din-liġi. Mill-banda l-oħra fl-oppożizzjoni id-Demokristjani. Id-Demokristjani li għaddew liġi biex jarrestaw il-Kristjani. ċifdal, eġi għedin taraw l-ironija. Ibel-ħuk ċertu affarijiet. Kien hemm ktieb l-awtur, tjaħabli minn moħħ l-awtur, jismu l-ċentru keċi portu għasjenista, ċentru li batna li xelluk. Nsejtu l-awtur għandi fil-karozza l-ktieb ma nsejtu. Imma dara jitkellem fuq daw l-ironiji li d-Demokristjani Italjani kienu jagħmlu, ġifieri essenzjalment kif id-Demokristjani ħadmu kontra l-Kristjanità, ġifieri, u ħafna drabi dara fajt jiġu. Dan għandna gvern li qed jgħaddi dal-liġijiet, u dal-liġijiet jiġu akkompanjati minn azzjoni toħrajn li huma kontra l-liġi, għaliex fil-waqt li għaddew il-dal-liġi kollha rajna l-għar forum ta' korruzzjoni u kriminalità li qatt rajna. Malta għandna d-diżunu li qtilna ġurnalista, issa taqbel ma taqbilx magħha hija storja oħra. Imma żgur li mhix unur li pajjiżna kien pajjiżna kellek nies li qatlu ġurnalista u dan il-qtil qed jitfaddel politiku, qed jitfaddel fuq il-ħajja politika Maltija għax mhux tefgħu mhux fil-passat ħadu jitfgħu daddel politiku, ħadu hemm.
Għadu hemm nies li huma akkużati fil-poll li huma akkużati u qegħdin miżmumin, arrestati u miżmumin suspett, u nies fil-politika, u nies li forsi barra il-politika, nies oħrajn li marru biex jikxfu ċertu affarijiet immużaw mezzi illeċiti. Għandna del problemi kbar ġo pajjiż, mela għandna dan id-dellijiet illi fl-istess waqt illi suppost sirna aktar liberi. U hawnhekk għandna il-totalitarjanizmu tal-ħsieb illi tista' tgħid il-libertà basta li din il-libertà ma tinfranġix fuq il-mod kif it-tmexxija tal-pajjiż qed issir, fuq dawn il-libertajiet illi kif qed huma dubjużi u fuq din il-prattiċi. U mbagħad l-iktar traġedja għandna f'Malta illi mhux biss għandna gvern illi kiber ħafna fil-poter għaliex u fil-misfatti fl-affarijiet li mhux qed isiru li mhux sew, imma għandna oppożizzjoni li qisha l-ballerina li tisfhem miegħu. Ixtaw narawhom żifna tango ħelwa, ġifi għandek l-gvern qisu l-żeffien taf kif jilbsu tat-tango u l-oppożizzjoni l-ballerina. U wieħed jagħmel hekk u raħet għamillu hekk. U l-pajjiż mhux mixi sew. Ġifieri dawn aktar jasar. Fuq kollox l-akbar aspirazzjoni dawn l-interessi tagħhom il-pajjiżhom ma tantx jidher li jħobbuh. Għaliex iktar moħħhom fl-interessi mhux biss ta' but, ma interessi ta' affarijiet iktar barranin ukoll. Ġifieri għandna dawn il-problemi li l-poplu Malti jrid iqum l-ewwel, jrid jidentifika dal-ktajjen u jibda jkissirhom u tista' tkissirhom. Il-poplu Malti it's not too late, ġi taxqal tgħid u issa x'nagħmlu, żgur tista' tagħmel id-dinja. Imma tibda. Kull vjaġġ twil jibda mill-ewwel pass, u jridu nibdew l-ewwel pass. Irridu l-ħelsien mill-politika li qatlet lill-Alla biex il-politiku jkun jista' jagħmel li jrid bil-bniedem. Irridu l-ħelsien biex niġġieldu għal dawn biex niġġieldu għal il-ħelsien irridu naħdmu favur it-tisseħħ tal-valuri umani u soċjali fost il-poplu tagħna. Idu nerġgħu nibdew nemmnu fil-valur tad-dinjità umana, tal-familja u tal-libertà. Nerġgħu naħdmu favur it-tama fis-sewwa, fil-ġustizzja, fis-sabiħ tal-ħajja. Għalhekk naħdmu biex il-valur tas-solidarjetà nerġgħu nagħtuh il-ħajja, il-valur u t-tifsira. Aħna meta nikkritikaw gvern u oppożizzjoni, nagħmluha bimħabba lejn pajjiżna. Mimħabba lejn il-poplu tagħna, il-poplu tagħna nemmnu li jxraqlu aħjar. Meta nikkritikaw noħorġu mill-kumdità tagħna. Ma noħorġu mill-kumdità tagħna biex inkunu nistgħu noħolqu skumdità minnu fil-poter u qed juża l-poter ħażin sabiex il-poplu u l-iktar iż-żgħir jiġi stmat iktar. Ma nistgħux nibqgħu ngħixu fil-commodity zone tagħna, fejn nibqgħu ngħixu fis-security tagħna u maħniex kapaċi nisfidaw il-ħażin bit-tajjeb. Il-politika li qatlet lill-Alla biex il-politiku kun jista' jagħmel li jrid bil-bniedem. Immejjew nifhmu li dawn ġraw bil-fatti ġa pajjiżna. Fejn meta ridna ngħaddu ċertu liġijiet, nispiċċaw ngħidu aħna rridu separazzjoni minn mal-Knisja x'aħna qegħdin issa nitkellmu bħala stat ċivili. Smajnijhom dawn is-sentenzi. Fejn irridu nitħaxknu mal-Knisja, fejn irridu mmorru l-Knisja u nidhru bħala politiċi u ma niddejqux. Fejn jidrilna li se ngħaddu liġijiet, ngħidu rridu s-separazzjoni bejn l-Istat u l-Knisja biex tgħaddi tagħna u ma jkunniex leħen ieħor differenti minn tagħna jipprova jwaqqafna. Ma biex niġġieldu għal dan il-ħelsien, rridu naħdmu favur it-tisħiħ tal-valuri umani u soċjali fost il-poplu tagħna. U l-valuri llum ħafna nies meta jkellmu spiċċaw il-valuri, mela ejjew ngħixuhom il-valuri. Ejjew nibdew kontrrivoluzzjoni minn fuq l-isfel imma minn isfel għal fuq.
U dak li l-politiċi qatlunna, aħna bħala n-nies, bħala l-poplu, nibdew ngħixu. Mhux iktar f'dik il-kumdita tal-indifferenza, f'dik il-kumdita ta' qtuħ il-qalb, f'dik il-kumdita ta' jien ma jimpurtanix. Imma jew ngħixu f'dik l-iskumdita ta' jien jimpurtani, ta' jien irrid nagħmel xi ħaġa. Il għaliex femmemx rispett lejn il-bniedem fejn hemm il-qtil ta' Alla biex il-bniedem joħodlu postu, m'hemmx rispett lejn il-bniedem. Kull fejn fis-soċjetà u meta matul l-istorja tal-bniedem, il-politiku kien min kien qatel lil Alla biex jieħu post Alla biex jagħmel li jrid bil-bniedem. Biex il-bniedem isiktu. Fl-antik, fil-komuniżmu, fl-ateizmu, id-dikjarat, il-qtil ta' Alla kien isir b'mod violenti. Illum isir b'mod sottili. Illum Alla jinqatel bil-pornografija fuq il-Facebook tagħna. Alla jinqatel billi illum il-mezzi soċjali daħlunna f'moħħna lifestyles differenti li jaqirdu l-valur tal-ħajja fih innifsu, jaqirdu l-valur tal-imħabba fija nfisha, jaqirdu l-valur tal-familja fija nfisha. U meta tinqeret il-ħajja tinqeret il-familja, bad tinqeret il-libertà. U mela allura jekk irridu niġġieldu għal dan il-ħelsien, irridu nibdew nerġgħu naħdmu favur it-tisħiħ tal-valuri umani u soċjali tagħna. Irridu nerġgħu nibdew nemmnu fil-valur tad-dinjità tal-bniedem u meta nittrattaw ma' xulxin, nifhmu li qegħdin nittrattaw ma' persuna oħra. Persuna hija bniedem. Għal min jemmen f'Alla ra kemm hu sabiħ tal-fidi, qed titratta ma' xbija t'Alla. Għal min ma jridx jemmen f'Alla qed titratta ma' bniedem ieħor bħalek. Għal min jemmen fl-ugwaljanza qed titratta ma' xi ħadd bħalek li mu għandu jkun stmat daqsek u int ma tistmaħx inqas minnu, dawk is-sabiħ tal-ugwaljanza. Li jiena lil dak li ġej jaqdini jew jien qed ninqeda minn għandu nittrattah mhux bħala pass xi ħadd iktar l-isfel minni, imma ma equal jien fl-ugwaljanza tiegħi. I tal-liema kuluri l-ġilda tiegħu. Nerġgħu nibdew nemmnu l-valur tad-dinjità tal-bniedem, il-valur tal-familja. Mingħajr jekk ma nożżux il-familja, ħankisru nazzjon. Jekk ma ħnissa nożżu l-libertà, għada pitada tfal tagħna se jitilgħu f'pajjiż fejn l-istat jaħkmilhom u jiddeċiedi għalihom kollox. U rridu naħdmu favur it-tama fis-sewwa, fil-ġustizzja, fis-sabiħ tal-ħajja. Ejjew nibdew nemmnu fis-sabiħ tal-ħajja. Dan huwa programm politiku. Din hija viżjoni politika. Il-politika qarditilna s-sabiħ tal-ħajja. Ejjew nerġgħu indaħlu s-sabiħ tal-ħajja. Mek jiġi xi politiku jgħidilna rridu naħsbu fil-ġejjieni. Mingħajr ma nibżgħu li nagħmlu bidliet. Billi jkollna l-kuraġġ li nisfidaw dak li huwa tradizzjonali. Jien ngħid le. Dak huwa dak kollu li kellna f'dawn l-aħħar 10 snin. The same old trash, l-istess ħmiġ li kellna f'dawn l-aħħar 10 snin. Tal-liberalizmu, tal-libertinaġġ, tal-qerda tad-dinjità tal-bniedem. Ejjew ma nitilfux il-valur tad-tbatija ta' missirijietna li batew biex aħna llum indipendenti u ħielsa. Għandna nazzjon, għandna lingwa, għandna fidi. Għandna familji, għandna komunitajiet. Għandna storja. Da kollu jagħmel lilna nazzjon b'saħħtu rik, sabiħ. Ejjew ma narmux da kollu l-baħar u minn għalina l-politiku jrid jiġu jgħidilna aħna bdejna ngħixu issa u l-bieraħ ma jimpurtanix minnu. L-istorja tagħna sseddaqna, l-istorja ta' missirijietna u s-sagrifiċċji u d-dem li batew jagħmluna.
Ma nistgħux niġu naqgħu nqumu mis-sagrifiċċji tagħhom. Ma nistgħux narmu s-sagrifiċċji tagħhom għax kieku maħniex feqqedin. Ma jistax jiġi politiku nċabċpulu. Jekk jgħidilna it-tradizzjonijiet m'għadhomx jgħoddu, il-valuri m'għadhomx jgħoddu. X'futur jista' jtina l-politiku li ma jemminx fil-valuri? Il-politiku li ma jemminx fil-valuri ma jemminx fik, ma jemminx fil-familja tiegħek, ma jemminx fid-destin tiegħek, ma jemminx fil-ġejjieni tiegħek, jemmin fih innifsu biss. U allura rridu nemmnu fis-solidarjetà li jien nixtieqlek il-ġid, li jien meta nitratta miegħek qed nitratta isni qed nitratta miegħi innifsi. U nerġgħu nibnu l-familji tagħna, nerġgħu nibnu l-komunitajiet tagħna. Imsawra fuq l-istorja tagħna, fuq il-kultura tagħna, fuq il-fidi tagħna. Li ma joħdilha posta ħadd dejjem fil-libertà tal-għażliet tagħna ma ġara xejn. Ma nistgħux niġġieldu kontra uniformità u noħolqu oħra. Fil-libertà sabiħa tal-għażla. Imma l-libertà tingħatalek, id-dinjità tiegħek tingħatalek. Din hija viżjoni. U għalhekk qegħdin nerġa' ngħid norganizzaw il-Moviment Solidarjetà biex dak li l-politiku qed jeqret għalmenu nżommu ħaj biex uliedna minn hawn ftit ta' snin oħra bħalma żammejna ħajjin b'diversi ħidma ta' NGOs u ma ntilfux il-wirt storiku tagħna ma jintilifx għalmenu l-wirt storiku tagħna f'dak li huma valuri. Mhux għax il-valuri huwa wirt storiku, ma l-valuri huwa wirt ħaj li mingħajrhom ma nistgħux noħolqu poplu għax huma dak li jaqduna. Tep ngħidu li ħafna drabi meta nitkellmu ċertu lingwaġġ dokumenti tal-antiku nostalġiku. Jiena hemm espressjoni tradizzjoni mhijiex l-adorazzjoni tal-irmiet biex itwemmin fl imma hija l-tkebbis tal-fjamma. Ġifieri jekk aħna għandna f'moħħna li ħanibda hekk. Jiena twemmin tiegħi iżur bħala tradizzjonist fis-sens li nemmen li dak li hu perenni għandu jibqa'. Li kien minn dejjem għandu jibqa'. Mela, jien ma qisux bħala konservattiv fis-sens li jrid nikkonservu għax ħafna affarijiet li bħażib is-soċjetà għandna ċertu affarijiet mhumiex qegħdin sew għax konservattiv irridu naċċettaw kollox allura, ġifieri naċċettaw il-Malta bit-taħwit li qed naraw. Imma rridu nimmaġinaw li fuq il-valuri tal-antik ħanibnu futur. U daw il-valuri li l-inna sawuna bħala poplu, li l-inna kienu jagħtuna sigurtà, li l-inna kienu jagħtuna, bir-rispett kollu, nagħmel domanda l-ġenituri. Kuntenti li uliedkom ma tkomx sigurtà fuqhom? Kuntenti intom sinjuri li qabel kontu kum moħħkom mistrieħ id-dar u llum il-ġurnata tibżgħu tissakru jew inkella kuntenti intom dal-inċertezzi kollha kuntenti intom li llum il-ġurnata spiċċajtu tgħixu ġol gabjetti tal-konkrit u ġo nofs ġungla ta' konkrit. Tridu dan jew inkella tridu nibnu futur mibni fuq dak li kien qabel tajjeb. Issa nafu l-poplu Malti, il-poplu Malti dejjem kien ġentili u kortis mal-barrani, ġenna mhux ħaġa moviment kontra l-barranin, imma jrid ikun moviment illi jġib il-Malta fuq quddiem. Iġib il-Maltin fuq quddiem. Rridu niċċaqalqu lejn dak id-direzzjonijiet biex nibnu futur. Issa kif dan ħad tiġi l-libertà tiġi u l-ktajjen jistgħu biss jinqataw billi nerġgħu nibnu sod fuq il-pedamenti sodi. Jiena nemmen dak li rajna dal-aħħar snin hekk u jien ma ħobbx nilmoħħa f'dal-parti fl-għax naħseb iż-żewġ partiti prattikament. Illum saru ħaġa waħda, ġifieri ma nafx naħseb waħda raġuni għaliex in-nies qed jgħidu ma nivvutax għax qed jgħu l-istess partit iduru jaqgħad fl-istess x'naqbad ngħidilha u fl-Italjan melma fl-istess sadira tat-tajn ħansibu l-analogija tal-qasqus u għandek il-żieqas iduru jaqgħdu fl-istess hemmhekk kultant joqgħdu jgħidu xulxin b'korruzzjoni u int korrott u wieħed jgħidu bl-isptar ta' għawdex u l-oħra jgħidlu x'tifsejtu Mater Dei
u liħor jgħidlu, insejt il-leakage istaw, insejtu l-skandlu ta' żejt, insejtu l-iskandlu tal-dana u tal-isptar. Naħseb in-nies ma pjom fil-verità, fl-essenza x'huma xejn il-partiti, saru l-istess ħaġa. Ġifieri, li rridu nibnu bħala poplu, u di titxi mill-eruq, moviment jibda mill-grassroots, mill-eruq, mill-pedament, li jibni fuq il-valuri ta' missirietna ma li ħajimxu l-qoddim. Biex Malta tkun Malta kif mistħoq. U ma tibqax iktar concrete island, ċentru, bla ruħ u bla identità. Ġifieri, hekk hemm bżonn dik biss tista' tiġi l-libertà. Il-liberazzjoni ta' Malta, l-ħelsien ta' Malta, irid tiġi ottenut b'dan il-mod. Qegħdu nsemma l-kontrrevoluzzjoni, il-kunċett, jekk aħna kellna revoluzzjoni, tiġi revoluzzjoni bil-kontra. Nirriversjaw l-affarijiet mhux biex nkunu nostalġiċi, imma biex nibnu fuqhom. Għax ħalli bis-saħħa ta' dak li kellna inħarsu l-qudiem. Naslu għal l-għaluq ta' dan id-dialogu. Nixtiequlkom li tkomplu taħsbu, tiddialogaw bejnietkom, f'moħħkom, magħkom infuskom. Qegħdin f'mument importanti fl-istorja ta' pajjiżna. Kapaċi nagħtu lura l-ħajja lil dan il-poplu. Nafu fliema s-saf inżilna, fliema qegħdin fih ta' immoralità, ta' ħmieġ, ta' korruzzjoni, ta' ħażen, ta' xejn mhu xejn. Kapaċi nintrefaw, rridu nemmnu li kapaċi nintrefaw. Ma mhux biex nerġgħu nirrepetu għal 10 snin li ġejjin dak li tiġa kellna f'dawn l-aħħar 10 snin ta' qabel u ta' qabel. Ejjew naqbdu l-valuri. Nafu x'għandna nieqes f'din il-ħajja. Aħna n-nies nafu x'għandna nieqes. Għandna moralità, mela neħtieġu moralità. Immoralità ma għandna għax tlifna s-sens ta' tajjeb u l-ħażin. Mela neħtieġu nerġgħu lura li niskopru li l-ħażin jeżisti. U jeżisti t-tajjeb. Mela l-għażliet iridu jsiru fuq it-tajjeb u fuq il-ħażin. U mhux veru li kollox huwa tajjeb. Medu nibdew nirrikonoxxu li hemm affarijiet li jiġu quddiem nofruti ma mhumiex tajbin. Ejjew ma nażluhomx. Nafu x'għandna nieqes, nitkellmu bejnietna ma baqax valuri, ngħidu lil xulxin. Fuqhom irridu nibnu il-futur tagħna jekk jajruna għax antikwati le. Il-prinċipji fundamentali tal-ħajja tal-bniedem li għamlu il-valuri, l-imħabba, solidarjetà, ġustizzja, ugwaljanza, fuq kollox il-ħajja, il-familja, il-libertà. Ma nistawx nibnu soċjetà mingħajr ma nirrikonoxxu id-dinjetà tal-bniedem. Kemm sandumu nagħmlu żibel mill-bniedem? Kemm sandumu nagħmlu żibel mill-ħajja tagħna? Esperimenti. Fixħin noqtluh qabel ma jitwielet, issa nibdew tiġina t-tentazzjoni noqtluh qabel ma jmut. Il-bniedem x'inhu? Kamra skullimkien nispjonaw fuqu, nafu fejn sejjer. Nafu jekk hux marit, nafu x'temperatura għandu, nafu x'intenzjoni għandu. Il-bniedem sa nġibuh f'erba' tiem oħra jgħix f'gaġġa. Id-dinja sa tkun gaġġa. Rridu ninaqdu ma' nies oħra f'pajjiżi oħra li qegħdin jgħidu le dan mhux tajjeb. Ejjew inqumu nirriflettu. U ngħidu aħna kapaċi nieħdu rajna f'idejna. Ejja kapaċi ngħidu aħna bnedmin. U rridu nkunu stmati ta' bnedmin. Maħniex annimali, mela jew ma nistmawx l-xulxin ta' annimali. Maħniex oġġetti, mela jew ma nistmawx l-xulxin ta' oġġetti. U ma nħallux il-medja soċjali tinfluenzana bil-modelli ta' ħajja li nafu li ma teżistix fir-realtà. Imma qed ħajjarna biex ikollna relazzjonijiet sesswali li huma riżultat tal-pornografija li jwasluna biex ikissru l-familji tagħna, ikissru d-dinjeta tagħna, ikissru l-mod ta' kif inħarsu lejn xulxin.
Din hija l-politika li neħtieġu. Mhux min jiġi jrid joħodna biex imbagħtu jistana iktar. Ejjew nitkellmu fuq l-onestà. Ejjew nitkellmu fuq l-umiltà. Mhux is-supervja u l-arroganza. Nafu x'inhu ħażin, mela jammorru għal kontra l-ħażin u mmorru għat-tajjeb. Dak li neħtieġu u dak li rridu natukom fuq xiex taħsbu. Flimkien, grazzi, għal Public Media News li tawna dan l-ispazju. Il-gazzetti liberali u l-istazzjonijiet liberali min tista' tisma' dan il-leħen fuqhom għax iridukom tibqgħu taħsbu li bil-liberalizmu li jekk tagħmlu intom li tridu bikom infuskom ħataslu għal x'imkien. U tafu fejn wasalna, fejn qegħdin. U aħna bis-sempliċità nies ordinarji, nies ta' triq, imma bl-umiltà, imma bl-onestà. Il-ftejt, nemnu fit-tajjeb. Qegħdin nippruvaw ninġabru f'dan li jissejjaħ moviment solidarjetà biex dak li d-dinja qiegħda twarrab nerġgħu nagħmluh il-ġebla tax-xewka għall-iżvilupp soċjali, ekonomiku, ambjentali u morali tagħna. Niltaqgħu il-ġimgħa li ġejja nhar-l-erbgħa fejn ħajkonna mistiedem magħna ma nerġgħu mmorru lura biex nitkellmu fuq il-policy tal-gvern fl-edukazzjoni tagħna għal dik li hija politika tal-inklużjoni sabiex lilkom il-ġenituri b'mod speċjali intukom fuq xiex tifhmu l-għalliema tagħna x'materjal qed jingħatalhom, x'direzzjoni qed tingħatalhom kif huma jirrelataw ma' wliedna, ma' wliedkom. Ħalli intom ikolkom l-għarfien kollu li għandkom bżonn, dik l-informazzjoni li kulħadd qiegħed iżomkom nieqsin minnha. Grazzi, lejt it-tajjeb, u nerġgħu niltaqgħu bħallhom ġimgħa. Inselmulkom. Grazzi.